Ministru, nixtieq nieħu r-reazzjoni tiegħek dwar aħbar li għadha kif tħabbret ftit tal-mumenti ilu. Aħbar illi żvelat illi t-tifla tal-President Aliyev, il-President tal-Azerbajġan, għaddiet fi transazzjoni waħda aktar minn $1 miljun fil-kont ta' e-grant. Għandek reazzjoni għal dan? Jiena safenna fin iltqajna biex nagħmlu konferenza tal-aħbarijiet fuq il-fatti. Kieku ltqajna f'ħanut tat-te biex noqogħdu nqasqsu fuq dak u fuq l-ieħor, forsi jkun aċċettabbli aħna nieħdu tazza te tgħidli x'derlek minn dak li der. Qed nitkellmu fuq affarijiet, fuq tqasqis kienu joħorġu qabel ma niftakarhomx jien, imma in-nanna tiegħi kienet taqrali r-romanzi tal-faxxikli. Kont ħallas ftit flus u kultant żmien kien joħroġ biċċa minn romanz. U dar romanzi kienu jkunu fantastiċi immens, jien naf il-ħallil tal-Katavri pereżempju. U inti taf minnu s-sit tal-kumpanija e-grant? Taf minnu s-sit tal-kumpanija e-grant? Ma tafx.